Nilqawkom għal sensiela oħra tal-sinna. Santa Barbara, Lajn u l-Qrejjen huma kollha parti mit-twemmin superstizzjuż tal-Maltin li ħafna drabi jimmanifesta ruħu f'versi kurjużi u frima sempliċi. Tkellimna ma' Janika Xkembri Fava, riċerkatriċi li ħadmet qatih fuq dan il-ġeneru ta' tradizzjoni orali. F'Malta għandna ħafna tipi ta' superstizzjonijiet biex ibedu lajn ħażina jew nkella risq ħażin. Ngħidu aħna jekk naraw qattu s'iswed nagħmlu l-qrun, ma tistax tgħaddi minn taħt sellum. Jekk taqalek mera u tinkisirlek troxx il-melħ biex tbiegħat il-lajn ir-risq ħażin. Jekk taqalek sikkina mal-art hawn min jobżoq biex ineħħi il-risq ħażin li jista' jiġi fuqu. Apparti hekk ukoll il-poplu ħoloq taqbiliet kemm ta' seħħta u anke ta' protezzjoni kontrija, ngħidulhom versi tal-iskunġrarja u tar-riqi. Fit-teżi tiegħi li għamilt fl-2016 bl-isem Funzjonijiet Soċjali tal-Vers Popolari Malti, is-seħħta u l-iskunġrar, sibt nies li għadhom jemmnu ħafna f'dawn it-taqbiliet. Rajt ukoll li dawn it-taqbiliet jibdew anke minn żmien l-Inkwiżizzjoni Rumana. Ngħidu aħna din it-taqbila li hija ddatata fi 11 ta' Jannar 1625 li hija hekk Jannar, Jannar, ja ħanin ja ġabbar. Inqiegħed fuq siġġu minn tan-nar, jgħid żarbunu nar, kalzettih nar, qalzietu nar, mistu nar, żaqtu nar, tewqu nar, kappellu nar, kull ma fuqu nar. Din il-formola skont Vittorio Cassar kienet parti mill-każ tal-40 saħħara li kienu preparaw filtri biex iqanqlu mħabba u anke mibeda u anke seħħtu. U kienet deret ukoll quddiem l-Inkwiżitur. Imbagħad sibt taqbiliet oħra li anke jużaw waqt il-logħob tat-tfal bħal seħħta bedudu jdur ma' jdejk u jaqtalek nofs idejk. Din kienet tintuża anke f'xi każijiet issa meta kienu jilagħbu xi logħba żibeġ biex jisħħtu l-persuna li tkun waslet biex tilapi kienu jgħidu din it-taqbila biex ma terbaħx. Imbagħad għandna xi taqbiliet oħra li ngħidulhom tal-iskunġrar jew tar-riqi li huma protezzjoni kontra s-seħħta. Għandna wħud minnhom li għadhom użati u popolari sew bħal ta' tbaħħir fosthom din li ġejja li hemm ħafna varjanti tagħha li hija San Barnabaw jekk hawn xi għajn tmur minn hawn, San Petru ta' Ruma jekk hawn xi għajn terġa' lura. Din kienet tintuża waqt ir-ritwal ta' tbaħħir. Ir-ritwal ta' tbaħħir ukoll kienu jużaw metodi differenti imma li żgur li dejjem ikun hemm bżonn ta' taġen weraq ta' żebbuċ imbierek li jkun leħaq nixef. Imbagħad xejn jaħarqu t-taħlita jibdew iduru mad-dar kollha mal-persuna li tibda ddur bit-taġen ikun hemm persuni oħra li jakkumpanjawha jgħidu t-talb warajha. Dawn it-taqbiliet huma sensittivi ħafna saħansitra jkun hemm min ma jkunx irid jgħidhomlok għax jekk ma tgħidhomx fil-mument opportun, jiġifieri fil-mument li jkollok bżonnhom tista' ġib risq akbar ħażin jew inkella jekk terġa' tiġi bżonn it-taqbila skonthom ma tibqax tapplika. Pereżempju Cassar Puluċino fil-ktieb tiegħu Skunġrar u Orazzjoni fil-poeżija popolari reliġjuża f'Malta jistqar li tgħid kemm tħabad biex isib is-Salvereġina tal-baħar. L-unika opportunità li kellu li kien hemm mara li qalklu nofsa, kienet mara minn Għawdex imma malli waslet f'nofs it-taqbila f'nofs is-Salvereġina qaltlu se jkolli nieqaf għax hemm ir-raġel f'nofs ta' baħar u jekk jiġi bżonna ma taħdimx. Jiena wkoll fir-riċerka tal-2016 ta' teżi tiegħi sibt persuna li waqt li qed tgħid li taqbiliet qalt li taqbila li mbagħad inkwetat ftit li qaltieli għax skonta mhux suppost tgħidha meta ma tarax kewba feġġa u anke x'in tara l-kewba feġġa mhux suppost toqgħod tgħid lill-oħrajn. It-taqbila hija nostrok ħa tostorni sa ma tiġi l-mewt tiġborni.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.